Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Merħba. Grazzi ħafna li ġejtu f'din il-kesħa u f'din ix-xita. Meta kon ġejjaw qed nispera li kull min jiġi jkollu l-grazzja li dikinhar tat-tieġ ma tagħmilx xita għax ikun ġiġa ġarraba llum. Nieħdu paċenzja llum biex dikinhar kellha jrid kollox imur sew. Jekk imbagħad tagħmel aħna nafu kif nikkonslaw spoża banjata, spoża fortunata. U jiena nawguralkom ħafna dejjem minn issa li tkunu ħafna feliċi flimkien. Imma nistidinkom fil-bidu ta' din il-laqgħa tagħna biex narfu li aħna għandna bżonn il-ħniena tal-mulej kuljum. Hekk nkunu qaddisin. Jekk aħna ma nibżgħux ngħidulu ħenna lija, aħfirli, għajni. U aħna ninaqdu ma' wħud minnkom li se jitolbu maħfra, nitolbuh din il-ħaġa li aħna ma ninsew qatt li ħobbna ħafna u li ħenna lina dejjem. Maħfra mulej, ta' kemm il-darba ma rispettajniex lil xulxejn. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Maħfra mulej, ta' kemm il-darba ma fittixniex li nitolbu flimkien u nisimgħu il-kelma tiegħek. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Maħfra mulej, ta' kemm il-darba għamilna tarasna u ma ridna nisimgħu minn ħadd. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Maħfra mulej, ta' meta aħna nsejna li żwieġ huwa l-proġett sabiħ tiegħek għalina. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naturġie, inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tjiba talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Il-mulej qalli, Iżrael, int il-qaddej tiegħi, jien bik jien inkun infaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nerġa' lura lil Ġakobb u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribu ta' Ġakobb u terġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa tar fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Salm responsarjali. Ngħidu flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej
u niżel ħdejja u samalajta tiegħi. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Hawnien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċju b'offerti, imma widnejja int ftaħtli. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jienet hawnien ġej. Hawnien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan jaġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawnien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xiftejja ma żammejthomx mal-luqa, mulej dan inti tafu. Hawnien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. It-tieni qari, bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Pawlu li Alla rrid jisejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu, imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż jisejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sit tagħhom u tagħna. Grazzja u slim minn Alla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Il-verb sar bniedem u għammar fostna u lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ili Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesuri saqlejh u qal: Araw il-ħaruf t'Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu jkun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xehet għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħtni nagħmmed bl-ilma u stess qalli: fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jgħammed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt, dan hu l-iben t'Alla. Il-kelma tal-mulej. Jina naħseb li ta' min nistaqsu għaliex meta Ġwanni il-Battista jilmaħ lil Ġesu ta' Nazaret, dan il-Mastru Daxxa li ddeċida imur ifittex lil Ġwanni biex jitgħammed. Meta raħ li sħabu qalilhom araw il-ħaruf ta' Alla.
li jneħħi d-dnub tad-dinja. Aħna din il-ħaġa forsi drajnija ħafna. F'kull Quddiesa qabel it-qarbin, is-saċerdot jaqbad l-ostja, il-ġisem ta' Ġesu, u jgħidilna hawn il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tifhmu mal-ewwel li din l-istedina tas-saċerdot li aħna nisemgħu forsi drajnija ħafna. Qabel it-qarbin f'kull Quddiesa ġejja propju minn dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna, it-tieni biċċa ħenjin dawk li huma mistiedna ġejja mill-ktieb tal-Apokalissi, l-aħħar ktieb tal-Bibja. Din lena li aħna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Flejt il-kbir, il-kelma ħaruf issir għażiża ħafna lina. Għaliex il-Ġesu nsejħulu l-ħaruf tal-għid tagħna. Ġi maqtul, ġi sagrifikat għalina. Mela il-kelma ħaruf mhux biss hija riferenza għal din l-immaġini ħelwa ta' dan l-annimal ġwejjed, imma hija s-sinjal ta' Ġesu li jagħti ħajtu għalina. Biss Ġwanni kienet jitkellem bl-Aramajk, lingwa li ormai m'għadix tiġi mitkellma f'xi ħlief f'żewġ villaġġi qabel il-gwerra li hemm is-Sirja. Hemm il-villaġġ wieħed minnhom jismu Malula fejn għadhom jitkellmu l-Aramajk, il-lingwa li kien jitkellem Ġesu. U bl-Aramajk din il-kelma mhux biss tfisser ħaruf, imma tfisser ukoll għaddej u iben. U allura Ġwanni b'ekonomija kbira jgħid kelma ma jfisser tlieta. Araw il-ħaruf ta' Alla, araw il-qaddej ta' Alla, araw l-iben ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Fit-tmiem tal-Vanġelu li għadna kemm smajna għandna l-konferma ta' waħda minn dawn l-interpretazzjonijiet. Dan rajtu bajnejja jgħid u għalhekk xedt dan hu l-iben ta' Alla. Il-fatt li Ġesu għex ta' għaddej m'hemmx għalfejn ikonna provi kbar jekk aħna nemmnu il-Ġesu li niltaqgħu miegħu fl-Evanġelju għaliex hu stess qabel ma miet, qabel ma sar il-ħaruf tal-għajt, neħħa il-mantar tħażżem b'fardal jew xugaman u ħasel riġlejn id-dixxipli tiegħu. Għamilha ta' għaddej. U għalilna fimtu x'għamilt dak li għamilt jien għamluh wieħed lill-ieħor. Jiena nerġa' nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom illum. Inħoss li fis-sagrament ta' żwieġ li intom se tagħtu lil xulxin f'din is-sena li bdejna. Intom se tgħixu dawn it-tliet titli, dawn it-tliet ismijiet ta' Ġesu b'mod speċjali u partikolari. Ħanibda b'tan-nofs li tkun għaddej. Inti se tidħol għal din l-avventura tal-imħabba mhux b'egoiżmu jew b'narċisiżmu. Il-narċisiżmu huwa meta il-kriterju l-kollox ikun jien, it-tieni jien, it-tielet jien.
imma b'atteġġjament differenti. Atteġġjament li inti tfittex dejjem il-ġid tas-sieħeb jew is-sieħba tiegħek. It-Taljan hemm dak il-verb sabiħ li l-maħbubin jgħidu lil xulxin. Ti voglio bene. Ti voglio bene. Dak il-voler bene, nixtieqlek il-ġid. Ma Taljani meta jgħiduha ifisser jiena nħobbok. Ti voglio bene. Assaj. Dak ifisser li jiena se nagħti ħajti għall-ġid tiegħek u se nilqak għall-ġid tiegħek. It-tagħlim tal-Knisja fuq iż-żwieġ u dak kollu li għallimna l-Papa fid-dokument sabiħ tiegħu dwar il-ferħ tal-imħabba jallimna dan li inti lil min tħobb tixtieqlu l-ġid u bl-imħabba tiegħek, bl-imħabba tiegħek, bl-imħabba tagħkom għal xulxin qed tkabru il-well-being, il-ġid ta' xulxin. U dan huwa li tkun għaddej fi żwieġ, fis-sagrament ta' żwieġ. Hemm it-titlu tal-ħaruf. Kultant issib xi mara għax intom dalwaqt isiru nisa miż-żewġin qed ngħid tat-tfajliet li r-raġel tgħidlu ma bax bodbot għandi, ma jkunx ħaruf isir bodbot. Ma nafx jiġri wara t-tieġ, it-titli donhom jitbidlu. Forsi għax inkunu iżjed liberi li xadina ngħidula xadina. U bodbot, jekk ikun għamilha ta' bodbot ngħidulu bodma kemm int bodbot. Għax ma sellimtlux, għax ma sellimtilix il-kunjata. Se nibdew dejjem bil-banda. U inti tiftakar li il-vokazzjoni tiegħek mhux li tkun bodbot, imma li tkun ħaruf. Tgħid li iwa mela len ħallija tagħmel li trid bija, mhux hekk qed nifhem. Għax ikun hemm forsi xi diskursata bejn nisa u jiena tiegħi kull ma ngħidlu jgħid li iwa, forsi biex jeħles minni ma jgħid li iwa u nirranġaw. Mhux dak li rrid infisser. It-titlu ta' ħaruf għal Ġesu mhuwiex la indikazzjoni ta' nuqqas ta' intelligenza. Imma huwa il-fatt li lest jagħti ħajtu. Mhix ċajta. Intom se twedu imħabba dejjiema lil xulxin fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa. U biex tkun kapaċi dik il-kelma tgħixha, mhux tgħidha biss, tgħixha. Tiftakar fil-mulej Ġesu li kurċifiss imsallab mas-salib huwa il-ħaruf maqtul biex ineħħi dnub tad-dinja. Tgħidli Alla ħares ikonna ħajja daqshekk diffiċli u lena awguralkom li jkollkom ħajja mimlija ferħ, imma jiena ma nistax inkun onest magħkom u nitkellem dwar il-ħajja wartu żgħar. Intom tafu li l-ħajja ta' kull bniedem għandha d-diffikultajiet u s-salib tagħha. Ftakru fl-erf ta' missirijietna. Min m'għandux salib għandu domna. Min m'għandux salib għandu domna. Jiġifieri dejjem se jkollok xi ħaġa xiddendel mal-kuruna. Min m'għandux salib għandu domna. U allura kelma oħra li tagħti ħajtek bħal ħaruf ta' lejt li jneħħi dnub tad-dinja hija paċenzja. Li inti dak kollu liġi ta' kontrarju titgħallem tieħdu
b'ġenerożità u b'paċenzja kbira. Hekk iġġorru lil xulxin bil-paċenzja li tieħdu b'xulxin. Jekk inti se tixtieq ilha l-ikbar ġid, se tilqaħħa kif inhi. Jekk hi se tħobbok u tħobbok żgur, se tilqak bil-limiti tiegħek. Hemm ħafna tajjeb, hemm ħafna preġju. Intom tafu imma li l-wiċċ gustus mhux għal dejjem. Imma jekk l-imħabba trid tkun għal dejjem, irridu nitgħallmu nieħdu paċenzja b'xulxin. Jiġifieri quddiem omlett li hija sewda faħma, inti tagħmel ma nafx tuża xi ketchup xi ħaġa u tajt imma kemm hi tajba. Għax taf inti hawn mod kif tagħti it-toma li ma tistax tissapportija. U dak li jkun jinduna x'intom m'intomx kulħadd intelligenti, dak li jkun mingħajr ħafna kliem jirrealizza li hemm paċenzja, hemm imħabba kbira. Li mhux tmur l-ewwel Facebook page u inħarqet l-omlet illum, li allura ir-rispett lejn xulxin ikun ifisser propju dil-kapaċità li aħna nerfgħu il-xulxin. Inħobbu tassew il-xulxin b'mod konkret. Il-mulej Ġesu għaddej, il-mulej Ġesu ħaruf, il-mulej Ġesu iben. Aħna maħniex uliet naturali tal-missier, aħna maħniex divini bħal Ġesu, imma msejħin biex inkunu aħwa ta' Ġesu, uliet il-missier. Intom uliet il-missier permezz tal-magħmudija. U Ġesu għammidna bl-Ispiritu qaddis tiegħu li huwa l-Ispiritu ta' Alla li huwa mħabba. U intom meta tagħtu s-sagramenti l-xulxin fit-tieġ tagħkom u titħlu fi żwieġ permezz tat-tieġ, intom titħlu fi żwieġ. It-tieġ huwa rit, iż-żwieġ huwa stat. Huwa l-ħajja tagħkom. It-tieġ tista' toħodlu video, iż-żwieġ aħjar le. Imma dik ir-realtà, iż-żwieġ. Iż-żwieġ għandu bżonn din il-qawwa tal-Ispirtu qaddis tal-mulej li għallimna l-imħabba. Li għallimna l-imħabba anke kif jallimilna l-Apostlu missierna fl-ewwel ittra lil Korintin, kap 13. Ħafna minnkom meta aħna s-saċerdoti natukom għażla tal-qari, toġobkom ħafna din is-silta fejn l-Apostlu missierna jgħid l-imħabba taf tistabar, l-imħabba tħen, l-imħabba ma terx, l-imħabba ma taħsib ħażin. Kollox tafda, kollox temmen, kollox tissapporti. Il-Papa Franġisku f'dan ir-rigal kbir li tagħna, l-Amoris Letizia, l-ferħ tal-imħabba, għandu kapitlu iddedikat għal dan l-innu tal-imħabba skont San Pawl. Hekk inħajjarkom ħafna tfittxuh illum bl-internet issib minn kollox, imma ssib kollox ukoll. U tista' ssib dan il-kapitlu 4 ta' Amoris Letizia, l-ferħ tal-imħabba, anke bil-Malti. Dan id-dokument qiegħed fuq l-internet fuq il-website Laikos, bil-K, Laikos. Hemmhekk għandkom issibu ħafna tagħlim anke tal-Papa tagħna l-isfijiet fuq iż-żwieġ. Imma tgħidli m'għandix ħin għax qiegħed imbajjad bħalissa, m'għandix ħin għax qed nagħmel l-elettriku. M'għandix ħin għax qed nażel jekk se jkolli il-mejda tal-ġobon, il-mejda ma nafxix taċ-ċikkulata. All right, nifhem li għandkom ħafna fuq moħħkom. Jew inkella kif se nagħmlu biex 1000 ruħ isiru 450 mistieden, jew 20 skont se tagħmlu.
Imma tajjeb ukoll issibu l-ħin li intom tmantnu l-imħabba ta' bejnietkom bit-talim sabiħ dwar l-imħabba li qed jagħtina Franġisku li kif tafu mhux paroli biss imma fatti. U għalina huwa eżempju sabiħ ta' xi ħadd li bħalma se tagħmlu intom se tagħtu l-kunsens li xulxin. Aħna li sara rridu nkunu xhieda li l-kelma tiswa mhijiex irħisa, mhijiex vojta. Inti se tagħti ħajtek lil żewġek, lil martek. Dik il-kelma żomma. Għax il-kelma li se tagħti mhijiex irħisa, apparti kemm se jiswilek it-tieġ. Mhix irħisa, mhix irħisa. U impenn. Mhux sempliċi mbagħad naraw, illum kollox mbagħad naraw. Xi trid tara ħabib ara issa dak li għandek tarah. Dak li għandek tara ra issa. U meta tagħti l-kelma żomma. U meta tiġi f'mument ta' djufija u fil-mument tal-infedeltà, fil-qalb jew fil-moħħ jew fil-ħars, itolbu l-mulej. Mulejjejni fid-djufija tiegħi. Biex dak li bnejt ma nħottux. Il-mulej jagħtikom ukoll id-don tal-ispirtu biex tilqgħu lill-ulied kif irid Alla u meta jrid Alla. Tajduli maħniex maġlin, all right. Jiena nirrispetta r-responsabilità tagħkom. Imma tċaħdux lil xulxin minn xulxin. U dak li jibgħat il-mulej il-qoħ. Tgħidu li ħarbat li l-pjanijiet kollha. Għax ridna mmorru l-ewwel Maldives u mbagħad immorru l-Virgin Islands, għalkemm il-Virgin Islands ma nafx fejn sejrin. Imma ilqgħu il-barka li jibgħat il-mulej. Ilqgħu il-barka li jibgħat il-mulej. U jiena nawguralkom ukoll li f'soċjetà li ħafna drabi iddawarna birwiefen kbar, intom tibqgħu sodi fil-kelma li tajtu l-setatu l-xulxin u tfittxu wkoll l-għajnuna tal-komunità nisranija. Jiena nawguralkom li issa li se tmorru l-Knisja biex tiżżewġu ma toqgħodux tistennew għall-ewwel magħmudija biex tmorru terġgħu. Kemm ħaġa qaddiesa li intom issibu ħin darba fil-ġimgħa dik is-sija qed ngħidilhom is-saċerdoti ta' biex ma jdumux jippritkaw għax inkella se naqtgħu qalb in-nies. Imma użaw ukoll ftit paċenzja biex tgħid mort smajt Quddiesa. Tlabt il-mulej, irringrazzjajtu. U jekk ngħidlek ipprova jitlob kuljum tista' tgħidli ma nafx. Inti forsi ma tafx il-missier, jew ma tafx is-salveriġija, jew ma tafx kurunella ikkomplikata li kont tismannanna tgħid, ma jimpurtax li ma tafx dawk. Għalkemm il-ulidek tittallimhom xi ħaġa, U llum hawn il-kotba biex jekk ma tafix taqra. Imma inti lill-mulej kelmu. Ejdlu llum kien sentajjara ta' għax tellatom li qabżitili. Jew inkella jitgħidlu, imma mulej il-ħin kollu barra mal-ħbieb, mela da ma jafx li żewweġ. Mbagħad jiġi u jgħidli gustus li hu għajjien, m'għandux ħin għalija. U kultant tajjeb li tgergru naqra mal-mulej. Għax il-mulej meta jirrispondik fis-silenzju se jgħidlek paċenzja. Imħabba, maħfra, modrija, kurat.
kuraġġ. Jiena se jkolli ċans niltaqa' magħkom personalment fl-aħħar ta' din Quddiesa, se nagħtikom kuruna tar-Rużarju tajdu li dina biex nagħmel amon hekk bħal footballers, le. Biex tużawha mhijiex lanqas għal vetrina, tiktbu given li mhux souvenir ġifieri sewwa, mhux souvenir. Ir-Rużarju hija talba sempliċi ħafna. Biex tajdu tkun taf il-missierna, is-slima u Quddiesa u l-glorja. Tgħidli mal dawn l-imbirkien misteri ma nafhomx. Mor fuq l-internet fittex, illum anke fuq YouTube fost ħafna affarijiet issib ukoll anke tista' tgħid ir-Rużarju. Imma kemm tkun ħaġa sabiħa li di tfakkarkom fil-mumenti ta' talb fl-imkien jekk jista' jkun ta' kuljum. Biex il-mulej ikun magħkom, jimlikom bil-qawwa bis-saħħa, bil-barka tiegħu u b'ħafna ferħ fl-imħabba. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejjew nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu għal refuġjati, aħna u qegħdin niċċelebraw u nfakru ġurnata dedikata l-jom, nitolbu għal familji kollha. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex tkompli tħabbar b'kuraġġ l-aħbar sabiħa ta' żwieġ nisrani. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus sabiex bid-deċiżjonijiet tagħhom jinkoraġixxu lill-arajja sa' żwieġ u l-familji. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-soċjetà tagħna sabiex tkun soċjetà li tos tipproteġi u tħares iż-żwieġ u l-familja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-arajs li għaddejjem id-diffikultajiet tax-xogħol, ta' mart, ta' tilwim u ta' nuqqas taqbil mal-ġenituri sabiex isibu fik il-paċi s-soluzzjoni għad-diffikultajiet kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-koppji mexxejja ta' Kana b'dedikazzjoni mħabba jagħtu ħinhom mal-arajjes ieqaf magħhom fil-ħtieġijiet tagħhom u kompli għamilhom koppji sbieħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nitolbuk għalina l-arajjes sabiex dak kollu li rċevejna nkomplu ngħixuh minn pena dedikazzjoni tul ħajtna kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew insellmu lil Mama ta' Ġesu nitolbuha li tbierek lilkom u
u l-imħabba ta' bejnietkom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna, dbirek l-imħabba ta' dawn il-koppji żgħażagħ u tagħtihom barka, saħħa u umur twil u fer fl-imħabba bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fih aħna ngħixu u nitħarku. Fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna it-tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem
il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru il-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mas-saċerdoti u djakni tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma la Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-ħawa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla. Dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek. Biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu Sidna. Amen. Ċellenza fissem il-moviment ta' kana kif isem dawn iż-żaza ħarajjes li din is-sen se jċelebraw is-sagrament ta' żwieġ. Ningrazzjawk li għadar boħra kont fostna speċjalment bil-messaġġ ta' kuraġġ li inti offrejtilna permezz tal-omilija tiegħek. Grazzi ħafna. Issa wara l-Quddiesa kif qal l-Arċisqof fl-omilija se nitilgħu koppja biex l-Arċisqof jiltaqa' magħkom personalment u anke biex jagħtikom tifkira żgħira l-Kuruna tar-Rożarju. Imbagħad tibqgħu għaddej minn hawnhekk ħalli anzi ħaneġ ħaġa oħra. Huwa importanti ħafna li wara anzi minn issa stess nibdew ukoll anke preparazzjoni nkella mixja ta' formazzjoni kif qal il-Papa, kif qal l-Arċisqof, huwa importanti ħbib tiegħi li nibqgħu niffurmaw ruħna fil-ħajja miż-żewġa. Għalhekk intom huwa għaddejjin minn hawnhekk imbagħad se nagħtukom leaflet ta' laqgħa ta' formazzjoni organizzati mill-grupp jiena magħkom dejjem. Ħeġġeġkom ħaftek biex tipparteċipaw f'dawn il-laqgħat isiru darba kull xahar f'dan il-leaflet se jkun hemm id-dettalji kollha. Grazzi ħafna. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.